Illum eżisti fl-aħħar riflessjoni tagħna f'dawn l-eżerċizzi tkellimna ħafna mill-relazzjoni bejn il-koppja miż-żewġa fid-daw tal-kelma talla, tkellimna dwar il-bżonn tal-fidi, tkellimna tiftakru Ġeriko fil-ħajja tagħna fl-esperjenza ta' Bart il-Mewlama. Tkellimna dwar din it-talba li rridu nagħmlu l-Ġesu li nerġa' nemmen, li nerġa' nħobb, li nerġa' tiġi l-passjoni fil-ħajja tagħna, li nerġu nikbru fil-fidi. Illum ser innagħlqu b'aspett partikolari eżistijaj. U sabiħ li għandna anke tfal magħna hawnhekk fil-qudies nixtieq nagħkom mill-qalb eżist tfal tagħna. Għaliex proprju dak nixtieq naqsam magħkom biex nagħlqu dawn l-eżerċizzi huwa il-bżonn is-sejħa sabiħa li kull koppja miż-żewġa għandha quddiem Alla li fejn jagħti d-don tal-ulied ma tgħaddux biss il-ħajja imma tgħaddu l-ħajja ta' Alla li hija l-ħajja tal-fidi. Hija din it-trasmissjoni tal-fidi mill-ġenituri għall-ulied. Il-ktieb ta' Deuteronomju eżisti fit-Testament il-Qadim għandu vers vera sabiħ li jgħid hekk. Żomm f'qalbek dan il-kliem, immaġinaw il-kliem kollha li smajna fl-eżerċizzi. Żomm f'qalbek dan il-kliem u dawn il-kmandamenti li qed nagħtik illum tennihom lill-uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek. L-ewwel ħaġa żommhom f'qalbek int. It-tabernaklu tal-kelma tal-Alla huwa qalb il-bniedem. Salm 119 jgħid ħżint il-kelma tiegħek f'qalbi. ċel post tal-kelma huwa l-qalb tagħna. Alla li jindirizza l-qalbna. U nħeġġiġkom fuq din l-ewwel kelma sabiex dak kollu mhux li qedtilkom jiena. Imma dak li l-Ġesu laqatkom bih għax dak jibqa'. Dak li laqatkom żommuh f'qalbkom eżistijej. Tħallux li dil-ġimgħa tgħaddi smajna xi ħaġa u tibqa' għaddejja. Imma dak li l-mulej jitkellem żommuh f'qalbkom, però mhux biex jibqa' f'qalbkom. Żomm dan f'qalbek li qiegħed nagħtik illum tennih il-uliedek u tkellem fuqhom meta tkun f'darek. Kemm interessanti eżistijej. Fil-mentalità ludija, fil-familja ludija, allura anke dak li jeż Ġesu, Marja u Ġuseppi, il-fidi kienet tiġi trasmessa fid-dar. Id-dar huwa l-post fejn aħna nitrasmettu l-fidi, kellimhom meta tkun f'darek. Aħna ħafna drabi, ma ngħid sfortunatament għax tista' tkun grazzja wkoll, imma li ngħaddu l-fidi xi drabi ħallejniha f'idejni jew it-tagħlim tal-reliġjon fl-iskejjel jew ukoll f'idejn iċ-ċentru tad-dottrina tal-parroċċja jew tal-mużew. Li ċertament dawn huma barka u ma grazzja, però dawn mhumiex l-ewwel post. Il-ġenituri eżistijaj ma tistawx tħallu il-fidi tiġi malma u trasmessa sempliċement l-iskola, id-dottrina u l-mużew. Dik hija l-ewwel missjoni tagħkom viżavi uliedkom li mal-ħajja li tajtuhom taddulhom ukoll il-fidi. Għaliex il-fidi għal-lin minn sempliċiment talim. Il-fidi esperjenza ħajja ta' Ġesu li tifforma l-lifestyle tagħna kollu. It-talim jistgħu joħduh id-lezzjoni tal-katekiżmu l-iskola, imma stil ta' ħajja mibni fuq il-fidi mhux ħajjeħdu hemm. U allura l-fidi tadduha f'kollox, f'kull ma jsir fid-dar u l-familja. U nixtieq naqsam magħkom xi aspetti dwar dawn eżistijej. L-ewwel ħaġa huwa li tiddejqux ikkod daħlu s-sens ta' Alla. Is-sens ta' Alla. Fl-affarijiet l-iktar sempliċi, it-talba ta' filgħodu, it-talba ta' qabel norqdu, it-talba ta' qabel l-ikel, it-talba ta' wara l-ikel. Huma elementi li xi drabi tarhom li qegħdin jonsu f'ċerti familji eżistijej. ċel il-ġurnata hija mmarkata bis-sens ta' Alla. Anka fejn fien espressjonijiet żgħar, il-mulej birkek qabel ma tfal jitilqu mid-dar, qabel ma jorqdu. F'ċerta età tista' tagħmel aktar minn oħrajn. Sa fejn hu possibbli però dan il-lingwaġġ ta' Alla ma nitilfuhx fi żbuħija tal-familja tagħna. Anka is-sens ta' Alla fli jidħol ma speċjali meta tfal jiġu biex jagħmlu ċerti għażliet. Kumment żgħir, itlob ibni, itlob binti, ara l-mulej x'jixtieq minnek. Xi drabi ngħidulhom aħna x'nixtiequ minnhom it-tfal. Tieħdu xarikom,
It-tfal mhumiex hemm biex jagħmlu l-ħolm tiegħek għalihom. Mhumiex hemm biex jgħixu li trid int minnhom. Ma dak li l-mulej jrid minnhom. U tistedinhom, ħeġġiġhom, itlob ibni, itlob binti. Anke meta ġu żminijiet jibsa, tiddejqux tkunu intom stess li tgħiduha din il-ħaġa. Imbagħad nixtieq ħeġġiġkom mill-qalb għax għalina l-insara hija ċavetta importanti. Li tejjewx titolbu għal uliedkom, ma tilkomx biex titolbu għalihom, tejjewx titolbu għax titolbu. Imma xi drabi naqtaw qalbna, mu speċjali meta fil-ħajja ta' wliedna naraw sfidi u ċirkostanzi jeżisti li jkunu diffiċli. Ngħidilkom jien minn tant esperjenzi. Anke mill-esperjenza tal-kelma tal-Alla, l-Vanġelu hija mankabilment kemm insibu ġenituri li marru għand Ġesu jitolbuha għal uliedhom. Ġajru mar jitolbu għat-tifla tiegħu. Il-mara Sirofeniċja marret titolbu għal-binta. Ġenituri ħadu l-uliedhom biex jibirikom. SSTA. Tant persuni li marru b'din realtà. Ġesu jieqaf quddiem il-mara ta' Najn, l-armla ta' Najn u jfejjaq il-bina mill-mewt. Iqajmu mill-mewt SSTA. Ċi anke m'hemmx ċirkustanza jibsa kemm jibsa li Ġesu ma jistax jidħol jagħmel xi ħaġa. It-talb tagħna jekk nista' ngħidha b'mod sempliċi biex niftehmu, xi drabi huwa bħal ta' Ġesu għal Pietru. It-talb li għamel Ġesu għal Pietru, għallu Piet, ħad iċħadni 3 darbiet. U Ġesu għallu jiena tlabt għalik biex il-fidi tiegħek ma tiġix nieqsa. Ġesu talab għalih, iva jew le, taqblu miegħi? Hello? Talab. Pietru ċaħdu? Iva. Mela jekk it-talb ta' Ġesu ma kienx qawwi biżżejjed biex niftehmu, biex iżomm il-Pietru milli jidneb, kien qawwi biżżejjed biex iġibu lura. U allura qatt taħsbu li l-mulej mhux jisma' t-talb tagħna l-uliedna, meta forsi dak li qed nitolbuh mhux narawh iseħħ. Għax Alla l-qawwa tiegħu hija ikbar minn hekk, kapaċi jġibhom lura. SSTA. U din emnuha tħallux ix-xitan jisir ilkom it-tama tagħna falla fit-talb meta nitolbu għall-uliedna. Itolbu u itolbu. U tħallu l-ħadd min joħdilkom dill-arma tat-talb SSTA. Ħaġa oħra ħeġġiġkom għaliha, tkunu ta' eżempju, nafuha dil ħaġa, però l-eżempju eżistija huwa trement. Huwa trement. U l-eżempju tagħna jibqgħu jiftakruh. Jgħaddu snin, il-kliem li jintesew, imma l-eżempju tommok u timissierek tibqa' tiftakru fil-ħajja tagħhom. L-eżempju eżistija huma kelma illi hija mnaqxa, mhux mitkellma, meta tonqos xi ħaġa tibqa', il-kelma tgħaddi. Imma l-eżempju jinaqqax SSTA bħal ikona fil-qalb tagħna u jibqa' hemmhekk. Jiġi dawk il-momenti illi jiftakru. L-eżempju li tgħaddu it-talb ta' bejnietkom, il-maħfra ta' bejnietkom, tafux l-eżempju mhuwiex li ma niġġildux ta'. Teħtux għalikom li xi kuntant ma jarawkomx tiġġieldu ma tantx hu eżempju tajjeb dak. Għax fil-ħajja niġġieldu, hija parti mill-ħajja. L-eżempju tajjeb li jarawna nagħmlu l-paċi. Dak l-eżempju tajjeb, SSTA. Impossibbli ngħixu flimkien ma jkollniex clashes. Dak mhux eżempju ħażin. L-eżempju tajjeb hu illi jarawkom tagħmlu paċi u t-tfal jekk jidraw jitilgħu illi okej li kellna x'ngħidu u aktar okej li nirranġaw u jekk kellna xi ngħidu nistgħu nirranġaw bejnietna. Dak it-tip ta' eżempju SSTA. Jiena niggarantilkom l-esperjenzi tiegħi fil-ħabs illi persuni li jħawdu jitbedu meta jmissu l-qiegħ tal-ħajja imorru lura għal dak li rċevew u raw meta kienu żgħar. Niggarantilkom. Nara priġunieri li għandhom ċerta età imbagħad meta jiġu letteralment missew il-qiegħ jiftakru t-talba sempliċi li għalmitni ommi jew in-nanna, jew niftakar f'dawk l-eżempji żgħar. Jekk aħna ma nimlewx il-memorja ta' wliedna SSTA b'dawn l-azzjonijiet sbieħ, meta niġu għad-dunkwe assjunno, mhux se jkollhom riżorsi wliedna. Anke tħossok qed taqta' qalbek jew qed tażaq fl-ilma, ibqa' dej. Darba
kont qed nippritka fuq xi ħaġa ta' zaqf l-ilma u ġie wieħed ikellimni raġel wara u tani tal-ima. Għalli fader, għalli kont taf li ċ-Ċiniżi jiżraw ir-ross fl-ilma? Qtlu le, għallu jitla u fittixta fuq l-internet vera. Daw ġifieri kollox made in China, xi ħadd qalli anke l-mowt tagħna fader dal-coronavirus made in China, kollox miċ-Ċina ġej mid-dera. Imma anke meta tħossok qed tażaq fl-ilma, ftakar fiċ-Ċiniżi illi jiżraw ir-ross fl-ilma u jitla, murru fiċċu għallejla fuq l-internet. Imma jekk ma nimlewx il-memorja ta' wliedna anka bl-eżempji sbieħ u bit-talb tagħna against all odds, meta qed naqtalu iktar qalbna. Nibqgħu għaddejjin eżistijaj, għax ħajġi mument meta l-eżempju tiegħek se jitla' lura. Xi kultant l-eżempji tagħna minn minnkom juża daqsxejn forsi ftit il-Facebook. Tafu kif jagħmel Facebook xi kultant, itella memory. U jtella'lek xi ritratt ta' sena 4 snin ilu ma nafx, tella'lek memorja, anke ma tkunx qed tistennija. Xi drabi hekk meta nimlew il-ħajja b'memorji sbieħ u tajbin eżemplari se jitilgħu meta jkollna bżonnhom lura. U l-eżempju tagħkom huwa tagħkom. Tat iktar. Eżistijej, intom m'intomx l-aħjar ġenituri. Jekk xi ħadd minnkom jaħseb hekk aħjar neħħel l-illużjoni li għandu. You are not the best, but you are the one. Intomx l-aħjar il-ġenituri, imma intom il-ġenituri ta' wliedkom u ħadd ma jistieħu postkom. U allura għamlu ħilitkom, hemm dak li tista' tagħtu intom anke fl-aspett spiritwali u ta' fidi li la jien, la l-kappillan, la l-isqof u l-papa, la l-kardinali għandkom minn dil-parroċċa, ħadd ma jista' jagħti eżistijej. Intom biss hija l-missjoni tagħkom, Ġesu tefa' għajnejk fuqkom, id-don lilkom tal-maternità u l-paternità. U dil-missjoni li tgħaddu l-Kristu lil uliedkom hija missjoni tagħkom. Eżistijej. U għad ħossukom minix kapaċi, ma nafx, ma studjajċ, ma nafxiex. Jekk naqraw il-Vanġelu, fl-aħħar tal-Vanġelu ta' San Marko speċjali, Ġesu jibat l-apostli waqt li huma ddubitaw. U xorta batom. Ġesu meta għamil mewt ma żilx apostli oħrajn, għażel il dawk li tradewh, dawk li telluh waħdu, dawk li abbandunawh, dawk li telqu lem fi żmien tal-prova. Alla ma jdawwarx il-missjoni tiegħu, mhux ħajażel xi ħadd ieħor minn flokok. Il-ġen li għandu ta' mħabba fuqna jibqa' jażilna, anke jekk tħossok li bħala ġenitur ma kontx dejjem teżempju tajjeb. Ma kontx teżempju tajjeb anke spiritwalment dajt quddiem uliedek u qabbattilhom inti l-vizzju tad-da, taqtax qalbek hija waqti. Il-mulej lilek irid jibqa' juża u dak l-eżempju jista' jitbiddel f'eżempju sabiħ. Xi drabi aħna ma naċċettawx, nistħu nibżaw, naqtaw qalbna, ma jistħoqlix. Le l-mulej mhuwiex se jdawwar ħarstu minnek mill-missjoni tak ta' missier u ta' Mod sabiħ anke kif il-fidi tad-du'a ma' wliedkom eżistijej. Iridu jaraw fikom l-immaġni ta' Ġesu li huwa dejjem miegħi. Li tkunu preżenti fiċ-ċirkostanzi tagħhom u f'kull ċirkostanza anka f'dak li ma taqblux magħhom. Anka f'dak li jista' jkun żball. Ma tistgħu titilqu l-ħadd minn uliedkom jagħmel x'jagħmel fl-għażliet ta' ħajtu. Qatt ma tistgħu tbarrew l-ħadd barra mid-dar u minn qalbkom. Għaliex inkella tkunu maġna ħażina ta' Alla. Ġesu lilna qatt ma jitlaqna, nagħmlu x'nagħmlu, huma x'inhuma l-għażliet tagħna. Dejjem qiegħed magħna. Il-fidi ma ngħadduhiex biss bit-talb u bil-kliem u għax naqraw il-Bibja kif qedtilkom biex tagħmlu bħala koppja, dawk għamluhom. Però kif tkellimna mill-ġesti flimkien mat-talb. U wieħed mill-ġesti huwa l-preżenza f'kull ċirkustanza tal-għażliet ta' wliedna, anke meta mhumiex għażliet skont il-kelma tal-Alla, skont il-qalb tal-Alla, skont il-Knisja, skont dak li għariet bil-bniedem. Il-mulej ma jitlaqhomx u laqqas aħna ma nistgħu nitilquhom eżistijej. Attitudni li hija importanti immens ma' wliedna biex ngħaddu l-fidi hija smigħ. Hija smigħ. Għax faċilment ikonna ġudizzju anke fuq uliedna fażijiet differenti fuq ħajjithom mingħajr ma nisimgħu l-istorja tagħhom. Jekk it-tfal ma jħossuhomx komdi li jistgħu jitkellmu magħna ma ħniġġudikawhom, dik ħadd tkun l-immaġni ta' Alla. Aħna intom l-immaġni ta' Alla l uliedkom.
Jekk il-mami u d-daddi ma nistax inkellimhom, il-alla ma nistax inkellmu. Jekk id-daddi ħajwerwirni jirrabja mejħin kollu missieri tas-semekku, dik l-immaġni tal-Alla li jieħu. U allura importanti smih, jekk iridu nidraw l-tfal njemnu li Alla jismana, irrid jaraw l-ommhom u l-missierhom li jisimgħuhom. Għax drabi dejjem għandna risposti għal uliedna ta' mistoqsijiet li mhumiex jistaqsu. Inkellmuhom fuq affarijiet li għalihom ma jinteressahomx. Ngħidulhom affarijiet li huma lissa mhumiex jistaqsu dwarhom. Mhumiex l-ixju tagħhom. Alla jidħol magħna f'relazzjoni fuq l-ixju stana. U aħna hekk li rridu nagħmlu magħhom. Jekk irriduhom it-tfal kif irriduhom aħna, nagħmlu bypass u shortcut ta' xemm f'qalbhom, xemm fl-emozzjonijiet tagħhom, x'inhuma l-mistoqsijiet tagħhom bħalissa, x'qed jiġri f'ħajjithom bħalissa. Il-preżenza eżistijej li hija estremament importanti. Ħaġa oħra li nħeġġiġkom biex tgħaddu l-fidi lil uliedkom. Imxu magħhom pass pass u bil-pass tagħhom mhux tagħkom. Il-brat kellimni anke ma' xulxin fi żwieġ, illum nitkellmuha kif jagħmel Ġesu magħna. Fażijiet differenti tfal għandhom mistoqsijiet differenti anke fuq Alla, fuq it-twemmin, fuq il-Knisja, fuq is-sagramenti, fuq il-Bibja. Nimxu pass pass eżistijej. Ma nippruvawx inbellaw kollox u l-kulħadd. U li uliedna jistaqsu m'hemm xejn ħażin, hija parti mill-mixja, parti milli nikbru fil-mixja tagħna, anke quddiem Alla eżistijej. Imma xi drabi jridu nispidjaw kollox. Nixtiequhom jekk qatgħu mill-Knisja jibdew jiġu l-Knisja mill-ewwel, iqerru mill-ewwel, kollox daqqa. Pass pass eżistijej. Jekk ikollna l-kapaċità nimxu pass pass magħhom, naslu għal dak il-mument. Ħaġa oħra li nħajjarkom, mu speċjali fejn jkollkom tfal li forsi qatgħu mill-Knisja u forsi mhux kull ambjent joġobhom. Ħeġġuhom isibu ambjent fid-djoċesi tagħkom, għandkom diversi ambjenti sbieħa grazzi tal-Alla li jħossuhom iktar komdi u adattati għalihom. Dan inti mhux kull tabib jolqtok, mhux kull hairdresser jolqtok, mhux kull trainer il-ġim jonqok, mhux kull make-up artist jolqtok, mhux kulħadd jolqtok. Fejn jolqtok mur. Ma jagħmel xejn. Xi drabi eżistijej kemm sabiħa li nħeġġuhom u naraw iż-żbuħija tal-Knisja anke f'Għawdex li għandha espressjonijiet u ambjenti differenti fejn nistgħu nħajruhom imorru jsibu l-mulej u jisimu l-kelma tal-Alla. Mhux bil-fors fejn immur jien, imma nista' nħeġġiġhom li jsibu l-ambjenti tagħhom. Ħaġa li nħeġġixkom għaliha u nħeġġixkom il-qalb għaliha di. Għamlu testament spiritwali lil uliedkom. Meta tmut, int tħassir ħafna importanti. Siraħ rasek. Meta tmut, int tħassir qaddis u qaddisa. Siraħ rasek. Jibdew jgħidu tajjeb tiegħek, jibdew jiftakruh f'daqqa waħda, meta tmut jibdew japprezzaw kollox. Kollox jibdew japprezzaw meta tmut. Li x'kien ħaġa li ħadu for granted jibdew japprezzawha. U min jaf li kieku fit-testament, u għamlu t-testament jekk ma għamiltuħx, x'ma tafux meta tilqu. Fit-testament, tħallu ftit testament spiritwali għall uliedkom. Tħallu ftit tħeġġiġ għal-fidi għal Ġesu Kristu. Forsi l-esperjenza tagħkom ta' Ġesu. Forsi x'differenza l-fidi għamlet f'ħajjitkom, fi-żwieġ tagħkom, fid-tbatija tal-ħajja, fit-trobbija ta' uliedkom, fl-isfidi tal-ħajja ta' kuljum. Li tħalli esperjenza tiegħek miktuba bħala testament spiritwali jibqa' ċert illi tixxejkalhom qalbhom u ssir kelma qawwija lihom. U forsi dak li ma stajtx tasal bil-kelma f'ħajtek tista' tasal f'mewtek. Eżistijej. Kemm sabiħa li anka il-mewt tagħna wkoll nitrasformawha f'mument ta' fidi. Eżistijej. Il-mod kif aħna nħejju ruħna biex nitilqu minn din id-dinja. Nistgħu ngħixuha fil-familja din il-ħaġa. F'San Ġwan, kapitlu 13, jibda r-rakkont meta wasal iż-żmien biex iħalli din id-dinja għand il-missier. ċe dan il-passaġġ, dan dan l-eżodu illi Ġesu jagħmel jinvolvi l-apostli, il-familja ċkejkna tiegħu fih, ma jagħmlux waħdu. Il-passaġġ jgħixu magħhom. Kemm għandna bżonn il-mewt fil-familja nitrasfermawha f'mument ta' passaġġ ma' wliedna. Qatt ma ninsa meta kont naħdem l-isptar, emnuni ta' skemm taf dawni.
Qatt ma ninsa mewt ta' waħda mara partikolari. Din kienet ġabret, kienet ilha jiem ma tistax torqod u kienet toqgħod dejjem wieqfax ma setax titawwed xejn. Ma kienet mara kellha wiċċ jiddi, wiċċa kien jiddi il-mara, dejjem bil-kuruna ta' rużarju f'idejha. Kien hemm darba minnhom kien il-ħamis. U ġabret il-lulida kollha il-ħamis. Talbithom jitolbu rużarju flimkien, qaltilhom kelma kull wieħed li kienet kollha kliem li inkoraġġihom fil-fidi u ftit wara mietet. Issa dik kif kienet taf laħdmu dak nar ma nafx, però fl-esperjenza tiegħi turini mill-isptar meta kont naħdem hemm li ħafna nies il-mewt iħossuha ġejja u meta jgħidulek fader ħammut jiena nemminhom għax ħafna jħossuha. Imma dil-mara l-meravilja tagħha kienet kif trasformat il-mewt f'passaġġ ta' fidi għall-ulieda. Li l-mewt flok ħafna ma nafxiex eċita billi tagħhom kelma ta' ħajja, kelma ta' Alla li titrasmettiha lilhom f'dak il-mument. Ejduli intom dawk l-ulied u x'ħajbqu jiftakru dik il-kelma li tagħhom. Jiena niftakar il-kelma tan-nanna tiegħi. Nanna tiegħi u mommi għamil żmien ngħix magħha jiena u meta ġiet biex mut u metet f'daqqa bil-qalb malaj mietet. Imma l-aħħar ħaġa li għamlet qabel ma mietet jew waħda minn tal-aħħar qatt ma niftakar, qatt ma ninsa, qalt li ħejdi nħambusek. U niftakar il-bowsa tan-nanna qabel ma mietet. Il-mewt tagħha għalija kien mument mħabba, dak li niftakar. Il-bowsa kienet qawwija aktar mill-firda. Aħna bħala nsar eżistejniex f'kultura li dwar il-mewt ma taf sa taqbad tagħmel. Fil-li rridu nipproteġu l-ħajja waqt il-pandemija, fil-li rridu nipromovuha bil-abort u l-eutanasja. Ma nafux se nagħmlu eżistijej. Aħna l-insara l-mewt rridu nitrasformawha f'passaġġ. Kif għexa Ġesu, kif ħalli ċelebraw f'dan l-għajt. Passaġġ ta' fidi li ndaħlu l-familjari tagħna fih. Niggarantilkom li meta jasal dal-mument u ngħixuh bil-fidi huwa mument qawwi kif ngħaddu l-fidi l-uliedna fil-familji tagħna. Aspett ieħor neħeġġiġkom għalih eżistijej biex tgħaddu l-fidi fil-familja hija l-formazzjoni tagħkom. Ħbieb, u f'muni tajjeb. Li tallimt meta kont żgħir il-mużew jew id-dottrina fejn tallimta ma jgħodx għallum. Mhux qed ngħidlek li hu ħażin. Inti li kielt meta kont żgħir jgħod tal-lum ma tgħidx jiena 40 sena ilu kilt, 20 sena ilu kilt biżammek ħaj, imma llum għandek bżonn li kelt tal-lum. Jiġifieri inti l-mistoqsijiet li t-tfal jġibulek illum il-ġurnata, kellek ir-risposta lihom meta mort inti l-mużew jew il-katekiżmu u d-dottrina, għandna bżonn formazzjoni kontinwa. Xi drabi tiltaqa' ma' ġenituri jgħidulek fader it-tfal kemm ilhom marru l-università m'għadhomx jemmnu. U l-mistoqsija tiegħi jiena mhux it-tfal m'għadhomx jemmnu, inti bqajt tifforma ruħek biex quddiem dawn il-mistoqsijiet ikollok tweġiba. Għaliex San Pietru jgħidilna kunu dejjem lesti biex tagħtu l-għala tal-fidi tagħkom. Bżonn eżistijej mhux niskandalizzaw ruħna jew nħossuna helpless, imma li nifformaw lilna nfusna quddiem il-mistoqsijiet li l-ġenerazzjoni tal-lum għandha. Għal-grazzja tal-eżistija, anke fid-dioċesi tagħkom għandkom diversi realtajiet ta' formazzjoni. Fuq il-livell ta' dioċesi, fuq il-livell ta' parroċċja. Toqgħodux lura meta l-Knisja toffrilkom daw il-momenti li jiffurmawkom. Għaliex xi żminijiet differenti il-bniedem ikollu mistoqsijiet differenti. Imma xi drabi aħna nibqgħu bit-talim li ħadna meta konna żgħar, dak mhux biżżejjed qalbi għallum il-ġurnata. Mhux biżżejjed. Kien biżżejjed għal dak iż-żmien. Allum mhuwiex biżżejjed. Imbagħad l-aħħar ħaġa li nħeġġiġkom fiha biex tgħaddu l-fidi l-uliedkom. Italmu għejxu t-tensjoni b'mod tajjeb. Għax il-ħajja tinkludi tbatija, il-ħajja tinkludi nerfu s-salib, il-ħajja tinkludi t-tensjonijiet. It-tensjoni li nżomm bilanċ bejn il-mara, ir-raġel, il-ħin għalihom il-ħin għat-tfal, it-tensjoni bejn id-dar u x-xogħol, it-tensjoni bejn it-talb u commitment oħrajn. Tensjoni, l-ħajja għandha tensjonijiet. Imma l-bniedem li jemmen jgħixhom fi Kristu, jsib il-bilanċi tiegħu fil-qawwa ta' Ġesu.
U meta awliedkom jarawkom li żommu dan il-bilanċ f'din it-tensjoni nitalmu ngħixuha mingħajr ma nqattaw karti, mingħajr ma mmorru f'estremi, mingħajr ma nibgħat kulħadd jixxejjer. Din hija testimonjanza qawwija li meta jiġu mal-qudiem jgħaddu mit-tensjonijiet tagħhom biex jirabbu, biex ifadlu, biex jixtru, biex jgħixu, biex jibqgħu jżommu l-qudies tal-ħadd f'ħajjithom. Ikunu ġam dorrija jgħixu dan fil-fidi, bl-għajnuna tal-Alla, bit-talb li rawkom tagħmlu, bil-paċenzja ta' bejnietkom. Kemm sabiħa li nitalmu nbatu. In-nisrani mhux dak li jaħrab it-tbatija. In-nisrani huwa dak li jgħix is-sofferenza flimkien ma' Kristu. U rridu ngħaddu din ir-realtà. U li jidek meta jħarsu lejk jistgħu jgħidu minant ommi tallimt inbati, minant missieri tallimt inbati, minant il-ġenituri tiegħi tallimt inbati, u tista' tkun ta'. Jiena rajt nies li jgħidulek, anke żgħażagħ illum li jkunu maqtuha mill-Knisja u huma missru għadhom imorru l-Knisja. U jgħidulek jien ma mmurx il-Knisja fader, però ommi missieri mnalla jmorrux meta ġie l-martu l-inkwiet il-fidi żammithom għaddejjin. Tawhom ta' eżempju kif imbagħtu. Illum huwa importanti eżistijaj, għax il-bniedem inqata' minn Alla ma jafx jagħmel bit-tbatija f'ħajtu. U dan huwa mod kif nitrażmettu l-fidi fil-familja tagħna, li nitalmu ngħixu s-sofferenza fi Kristu bil-qawwa tiegħu u nitrażmettu dan l-eżempju il-ġenerazzjoni ta' warajna. Dawn kienu ftit sibijiet li ninkoraġġikom biex l-eluq ta' dawn l-eżerċizzi ma nqaflux bis-sfina fir-relazzjoni ta' bejnietna u ma' Alla, imma naqdu l-missjoni li nwasslu l-Ġesu l-fidi l-uliedna fil-familji tagħna. Biex il-mulej jgħinkom jagħtikom il-grazzja tiegħu. Issa ħanġeddu eżistijaj il-weddiet ta' żwieġ tagħkom. Suppost fal-Brian tagħkom il-karta bil-tiġdid, imma qabel, u forsi jagħti karta lili ma tanix. Qabel nixtieq nagħtikom souvenir ta' dawn l-eżerċizzi. U da souvenir ħajqasmu il-kappillan issa huwa xi ħaġa li ġiet maħduma matul din il-ġimgħa, xi ħaġa li darba kelli hekk din l-ispirazzjoni, insejħilha l-kuruna tal-koppji. Minħabba li nħadmu bl-idejn matul filgħaxija f'dil ġimgħa mhix kuruna b'5 posti ma' posta waħda li b'mod sempliċi qiegħda hekk. Għandek posta waħda u posta oħra, però huma maqudin bejniethom flimkien. U ħanħeġġukom iżommuhom flimkien f'idejkom issa, eżistijaj, bħalma meta tajtu l-kunsens għaż-żwieġ, żammejtu dejkom il-leminija flimkien. U din hija posta waħda. Missierna hija domna 10 slimiet u l-glorja huwa s-salib. U meta taqbduha bejnietkom u titolbu naħa oħra, ma' kull żibġa tafu se jiġri? Se jiġri. Se tiġu qrib xulxin. Sakemm fl-aħħar tibdew tqabżu għal xulxin, imma żomma. Imma dan biex ifakkarkom li jekk nitolbu flimkien, mhux biss nibqgħu flimkien u nikrepaw, imma nersqu qrib xulxin sakemm ninaqdu verament dejjem fi Kristu. U għalhekk ħanġeddu eżistijaj il-weddiet ta' żwieġ tagħkom dan il-mod. Nixħobkom uħorġu l-kuruna mill-kaverd, il-kuruna sakemm fal-Ebrajn għas-sama. ħadmithom waħda li qiegħda f'komunità tfajla, f'komunità li bdejta 10 snin u Malta, ħadmithom fil-għaxija wara x-xogħol tagħha, il-biraħ bil-lejl wara tlaqt minn hawn għamilna nofsija nitolbu riżarju fuq il-mobile għal bżonnijiet tagħkom waqt li kienet qed taħdem l-aħħar ftit u dalgħodu ġabuhom malajr minn Malta bil-vapur ħalluhom ninġaru nżilt għalihom. Dan biex ngħidilkom li matul il-ġimgħa hemm nies li kienu qed inħobbukom jitolbu għalikom. Eżistijaj. Bil-wifqa. Ħalli mill-qalb inġeddu dawn il-weddiet tagħna. Nixtieqkom li dil-kuruna aqbduha flimkien, naħa oħra. Il-kopji li għandna hawnhekk. Waqt li tistgħu segwu mill-karti dan it-tiġdid. Ħuti eżis, intom ġejtu f'din id-dar ta' Alla biex il-mulej jkompli jġeddet imħabbitkom bħal dakinhar tal-jum ta' żwieġ tagħkom. Fuq l-imħabba tagħkom Kristu sawwab u ser ikompli jsawwab kotra ta' grazzi. Janikom u jqawwikom
biex iżommu ruħkom dejjem fidili lejn xulxin u biex tilqgħu id-dmirijiet l-oħra ta' żwieġ. Għalhekk illum wara tant snin ta' ħajja fl-imħabba fis-sagrament ta' żwieġ, sejrin iġġeddu dak li wettu numru ta' snin ilu. Eżis tiegħi, intom lesti li tkomplu mixja f'din it-triq ta' żwieġ u tħobbu u tirrispettaw il-xulxin tul ħajjitkom kollha? Intom lesti li taħfru l-xulxin, tmutu għal xulxin biex fil-familji tagħkom issaltan il-vera paċi fuq l-eżempju ta' Kristu msallab? Intom lesti li jekk Alla jkompli jsejħilkom biex tgħinuh jaħlaqu li ġodda u jkabbarhom fil-fidi taċċettaw din is-sejħa? Intom lesti tieħdu paċenzja, sta attenti qabel ma tgħidu iva, intom lesti li tkomplu tieħdu paċenzja u taċċettaw lil xulxin meta jibda dieħel iż-żmien u meta jkun hemm diġà l-pis tax-xjuħija u l-mart u d-gergir u l-karattri jibdew jafsu fuq xulxin? Tontkom qed b'vuċi iktar għolja dina, determinati. Issa meta tqabżu għal xulxin ftakru x'wettu. Nixtieqkom f'dal-ħin baxxu raskom ħadd irċievu dil-barka. Nistieden il-Father Brian aw il-Father Daniel li qed jikkonċelebra magħna joħroġ idejh fuqkom flimkien bħala saċerdoti ħalli nbirku lilkom u dan iż-żwieġ tagħkom. Anke intom li qed tisseguna online ħan tolbu l-mulej il-barka tiegħu. Missier Qaddis, li ħlaqt lid-dinja b'kull ma fiha, ħlaqt ir-raġel u l-mara ġbija tiegħek u fawwart il-barka tiegħek, ir-rabta ta' bejniethom. Quddiemek inresqu t-talbhom li tagħna għal dawn il-miżżewġin li nġabru l-kol madwarek hawn il-lejla biex iġeddu l-wedid tagħhom li kienu jagħmlu f'jum iż-żwieġ tagħhom. Lilek mulej ifaħru fil-ferħ tagħhom, lilek ifittxu waqt in-niket, kun magħhom tul ħidmiethom biex tferrahom bil-għajnuna tiegħek. Iqaf magħhom fi ħtiġijiethom biex ittaffilhom it-toqol. Lilek jitolbu fil-ġemgħa mqazza tal-Knisja u jkunu xhieda tiegħek fid-dinja. U wara ħajja ta' risq u għomor twil mal-ġemgħa ta' ħbieb li għandhom madwarhom jaslu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Nixtieq issa tiegħi nagħmel talba partikolari għal dawk li forsi qegħdin hawn anke jekk hawn persuna waħda jew dawk li qegħdin isegwu. Nixtieq nagħmel ġiex talbiet. Waħda għal dawk li huma romol u oħra għal dawk li huma separati jew divorzjati. Aħna fil-Knisja qatt ma nista' ngħid la kuntent jien, la tajjeb jien, tajjeb kulħadd. Fil-Knisja jridu nitgħallmu f'kull mument li niċċelebraw niftakru li l-ferħ tiegħi huwa tbatija ta' ħaddieħor. Il-ferħ tiegħi jiena nifraħ li għandi tfal. Dik hija tbatija ta' min ma jistax ikollu tfal. Meta jarak ibati. U aħna rrid ikollna qalb Kristu għal kulħadd anke bħala presbiteri, bħala saċerdoti tiegħi. Qatt tinsa. Inti tifraħ li t-tifla żewġitlek u l-ġara tibki li t-tifla separat. Il-ferħ tiegħi huwa tbatija ta' ħaddieħor. Allura x'nagħmel ma nifraħx? Le, nifraħ. Però f'qalbi inġor il-min mhux qed jifraħ. Waqt li ġeddidna il-wedid ta' żwieġ. Ejjew nagħmlu ġiex talbiet għal min armel jew armla u għal min separat u divorzjat. Mister Ħanin nixtieq nfaħrek u nirringrazzjak għal uliedek u ħutna f'din il-parroċċja li qegħdin isegwuna li huma romol. Li f'dan mument ma setawx iġġeddu dan is-sagrament jew dan l-istess tiġdid u ta' tbatija lihom.
Min qalbna nożżuhom bħala membri tal-komunità tagħna. Min qalbna nħobbuhom f'ismek. U nitolbok mulej sabiex inti titfa' l-barka tiegħek fuq ir-romol kollha f'din il-parroċċja f'dan il-ħin u dawk li qegħdin isegwu. Għatihom il-paċi f'qalbhom. Ejnhom iċedu s-sieħba u s-sieħeb tagħhom lilek skont ir-rieda tiegħek. Imla inti l-vojt tagħhom. Birek il-lulidhom li jibqgħu magħhom. Birek il-komunità li ma titlaqhomx f'mumenti ta' solitudni. Marija, inti li kont armla fuq il-Golgota u il-Kalvarju, kun inti l-faraġġ ta' dawn ħutna. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sa Marja, Manna, Kapalina, Mtibin, Sofija, tal-mewt tagħna. Jekk tafu xi koppji, forsi fil-familja tagħkom li huma separati u divorzjati, nixtieq issemmuhom bisimhom bħalissa. Ħalli t-talba li ħanamel għalija li ma nafhomx, imma intom tħobbuhom iktar minni għax tafuhom. Talba tiegħi tgħaddi mill-imħabba tagħkom. Tiegħi hija kliem u tagħkom hija qalb. U fl-imkien għandha quddiem Alla. Semmuhom bisimhom daw il-koppji li tafu. Mister Ħanin infaħrek u nirringrazzjak minn qalb għal dawk li b'umiltà aċċettaw li kellhom bżonn għal raġunijiet li jafu ma' qudiemek jisseparaw fiż-żwieġ tagħhom. Għal dawk li għaddew minn divorzju. Minn qalbi nitolbok mulej sabiex il-qawwa tal-imħabba tiegħek tinżel fuq dawn ħutna. Tfejja il-weġa li għaddew minna. Tfarraċ il-qalb tagħhom, dbirek il-lulidhom. U nitolbok il-grazzja mulej li dawn nibqgħu narfuhom bħala ħutna fil-komunità u fil-Knisja. U huma x'inhuma l-għażliet tagħhom li tolbu l-ħniena tiegħek fuq ħajjithom u qalb kbira fil-Knisja tagħna li jibqgħu jsibu posthom fina, fil-familji tagħna u fil-Knisja u fil-parroċċja u l-komunità tagħna. Mulej nitlob mill-qalb il-ħniena tiegħek fuqhom bi Kristu Sidna. Nixtieq f'dal-mument nitolbu għal dawk li ma jistgħux ikollhom tfal. Jekk tafu xi koppji hekk, itolbu għalihom intom mill-qalb. Mister Ħanin nrodlok ħajr għal dawn ħutna li inti taf ix-xewqa ta' qalbhom illi l-imħabba tagħhom tissarra fit-tnissil tal-ulied. Min qalbi nitolbok mulej Ġesu biex inti tbierek l-imħabba ta' dawn il-koppji u tagħtihom il-frott ta' mħabbithom u d-don tal-ħajja. Nitolbok mill-qalb mulej Ġesu sabiex inti tagħti kull fejqan fl-infertilità mulej f'dawn il-koppji. Għatihom l-erf u d-disċerniment tiegħek mulej fl-għażliet li jistgħu jagħmlu quddiem din id-tbatija tal-ħajja tagħhom. Nitolbok mill-qalb mulej Ġesu, ħaddanhom miegħek, miss il-qalb tagħhom, miss l-intimità tagħhom, għamel li l-imħabba tagħhom issir fertili bi Kristu Sidna. U l-aħħar talba, nixtieq nagħmilha eżiż tiegħi għal kull min għandu xi ħadd mill-familjari tiegħu il-ħabs. Jew minn dil-parroċċja jew ħbib tagħkom. Tarawha din maskra. Din għall-maskra hija parti minn sett li għamlu l-ħabs skont li l-bis li nibsu fil-qudiesa. U għamlu 3 settijiet. Waħda lija, waħda l-kardinal tagħkom Grek, u waħda l-Papa Franġisku li batnilhom għall-kardinal eżiż tiegħi. U nżomm propju biex il-maskra li tatti l-wiċċi tikxef il-minu moħbi fil-ħabs. Li m'għandniex għalfejn nistħu jekk għandna xi ħadd li żbalja fil-familja tagħna jew li huwa qrib tagħna, li m'għandniex nikkundinnaw niġġudikaw bla doċċ, imma propju l-preżenza tagħhom nibqa' nġorra b'mod simboliku fil-liturġija. Fil-mumenti meta l-komunità hija miġbura flimkien. Ejjew niftakru f'dawn ħutna li fiżikament mhumiex magħna,
però huma parti mill-komunità tagħna. Bħalissa ma ħanejt l-ebda segret. Tafu li għandna wkoll anke membri tas saċerdoti minn dioċesi tagħkom. U nixtieq li f'dan il-mument nitlob għalihom u nitolbu għal bżonnijiet tagħhom mingħajr ġudizzju fuq ħadd, nħallu l-qorti tagħmel il-proċeduri tagħha, però bħala komunità, bħala dioċesi ma nibżawx anke nresqu dawn ħutna quddiem Alla u nħallu l-ġudizzju f'idejh. Mister Ħanin infaħrek u nirringrazzjak minn qalb għal ħutna kollha li jinsabu fil-ħabs. Huma min huma. Membri tal-familji tagħna, membri ta' parroċċja tagħna, ħbieb tagħna, nies li nafu. Nitolbok mill-qalb sabiex inti tibgħat il-faraġġ tiegħek fuq dawn ħutna. Nitolbok mulej sabiex aħna nibqgħu nożżu kull persuna li żbaljat fil-familja tagħna u fil-knisja tagħna. Fl-istess ħin nitolbok mulej għal dawk li huma vittma ta' xi reat kriminali, vittma ta' sitwazzjonijiet li ġew mweġġajn biha, ġib anke l-fejqan inti fil-ħajja tagħhom u dan kollu pa nitolbuh bi Kristu Sidna.